Naraw issa kif taqra l-klassifika f'dan il-punt My Love u 20 punt għal Believe in Peace. Mela nistgħu ngħidu li Believe in Peace hija r-rebbieħa ta' dan il-festival u li se tirrepreżenta lil Malta fil-29 ta' Mejju f'Ġerusalemm fil-Eurovision Song Contest. Mela. Naraw li total. Signori, il-kanzunetta rebbieħa tal-Festival di Kanzunetta all-Europa 1999, il-kanzunetta Believe in Peace, kompositur Christopher Spruna, autur Moira Safraġ, il-kantaw Time Spin. Nista' jimmaġina l-istat ta' emozjoni kbira li nżiet jista' jara ġewwa il-green room. Riżultat li jiena ċert li jien kif rajna hawnhekk il-platea literalment tqum fuq saqajja u tagħti l-applawż tagħha, jiena konvinta li huma kuntenti dan ir-riżultat verament sabiħ. Kif ukoll ċaċċiba sinjuri għal kull kantant awtur kompożitur illi ħasem fis-serata l-lejla. M'hemmx dubju li dan ir-riżultat li verament tal-ewwel post. Il-kanzunetta li ħadd tirrappreżentana fil-Eurovision Song Contest ġewwa Ġerusalemm f'Mejju li ġej. Believe in Peace, kompożitur Chris Scicluna, awtriċi Moira Safraġ, ikantaw sinjuri Times 3. Dan huwa t-tim sinjuri li se jmur il-Eurovision Song Contest f'Mejju li ġej. Dan huwa it-trofew tal-Air Malta li qiegħed jiġi preżentat lil dawn ir-rebbieħa li ġew fl-ewwel post. Aħna nixtiequ ngħidu lill-pubbliku li dan huwa wieħed miż-żewġ trofew li il-kantanti li waslu fl-ewwel post sejrin jirċievu. Aħna minnaw ftit momenti oħra nerġgħu nitolbuhom biex jerġgħu jidħlu magħna fuq il-palka hawnhekk sabiex is-sura bela jkun jista' jippreżentalhom it-trofew li huwa it-trofew uffiċjali ta' naturalment tal-festival. Jiena ħa nerġgħu ngħid l-ismijiet tagħhom għax xieraq li nsemmuhom. Sinjuri kompożitur Chris Scicluna, awtriċi Moira Safraġ, sinjuri erġgħu nqabż ċabċipa mistħoq għal il-Times 3. Zaza verament simpatiċi u bravi ħafna. Men m'għandniex dubju li naturalment fuq dan il-palk jonqos il-kompożitur u l-awtriċi ta' dan id-diska kif qed tgħid inti b'da din il-kanzunetta li taw il-ħajja lil din il-kanzunetta. Sinjuri Chris Scicluna u Moira Safraġ. Biex ngħidu hekk veterani għal dawk li għandu x'jaqsam mal-kanzunetta Maltija l-Ewropa. U li għal darb'oħra Chris u Moira se jerġgħu imorru għal Eurovision. Jiena fil-fatt Joseph, waħda mill-affarijiet li kont se ngħidlek li m'għandix dubju li b'dawn it-tlet fajliet simpatiċi Maltin li jirrappreżentaw il-
nibix najtek il-mara Maltija fl-isbaħ tagħha se jagħmlulna figura verament sabiħa. Jiena ma nistax ma nikkonfermax Mariella. Però